Unselmilkom minn Ħalbalzan illum mingħajr is-san waħdi però ma jimpurtax għax minn hawn u ftit ieħor ħajkonna il-personalità tal-ġimgħa. U ħerġajna fit-Triq San Valentinu jekk tiftakru f'edizzjonijiet passati ta' Triq tagħna konna ġejna proprju hawnhekk fit-Triq San Valentinu. Imma illum ħankunu qed nintaqgħu ejja miegħi ma' Karmel Bezzina ejja nħabtulu. Tal-aħħar dejjem niepen ta' l-għamla u l-kwalità u l-ħoss qed ikollna. U sinjuri, emmu it-teacher tiegħi kien fi żmien il-Junior College Karmel Bezzina. Għadda. Kif inti? Nirringrazzja l-Alla, nħossni mhux ħażin. Mela Karmel, ħa naraw li inti. Mela inti kont għalliem il-Junior College Università tal-Malti. Tal-Malti? U ktibt bosta kodba. Bosta. Erba bosta. Għandi n-numru ta' kodba. U ħafna minnhom jitrattaw il-Ħalbalzan. Ħalbalzan. Kemm huwa l-qalbek Ħalbalzan? Ħalbalzan joġob twelid hawnhekk. Hawnhekk f'din id-dar, din hija d-dar tagħna bnewha il-ġenituri għexna fihom hawn jien uħud illum iż-żewġin, il-papa u l-mamma mejtin, jiġifieri bqajt jiena waħdi. Jiġifieri u dar raħal joġobni, huwa raħal sabiħ, daw it-tlet irħula Ħalbalzan, ħallija, għat-tard, irħula sbieħ. Koll għandhom daqsxejn ta' ġardina, jew ġnien żgħir, jien għandi ġardina żgħira wkoll. Il-post. Huwa pjuttost kwiet. Tost kwiet. Ħalli dal-aħħar. Fiċ-ċirkostanzi tal-lum. U inti bħala soċju tal-mużew, hawnhekk tgħallem stess? Le, kont hawnhekk, tfuliti, żożiti, sirt superjur il-mużew ta' Ħalbalzan, imma mbagħad ġejt elett membru tal-eżekuttiv tas-soċjetà. Allura x-xogħol tiegħi biex ngħidlek infirex, inżur il-mużewijiet u dan. Isek supervisor. Speċi ta' ħansejħula hekk. Biex nifhmu aħna dan. Iktar biex inżommu il-mużewijiet tagħna marbutin mad-Dar Ġenerali fil-Blat tal-Bajda. Mela aħna taf il-ħin dejjem kontrina ħammorru għall-ewwel location fil-qrib. Tlaqna bil-pass, tlaqna. U inti erba' passi ġibna l-bot għadna fi Triq San Valentinu. Mela, tinniċċaw li triq, xi jfissru hekk? Ara dina waħda mit-toroq ħelwin. Dina għandha rabtiet kbar ma' tfuliti għax in-nannu u n-nanna il-ġenituri Tommi kienu jqogħdu hawnhekk f'din l-ewwel dar fejn il-villa u konna ngħaddu ħafna ħin hawn nilagħbu ma kienx hawn karozzi ta'. Triq kif kienet? Asfaltata? Alle asfaltata. Asfaltata kienet. Imma ħadd ma kellu karozza f'di triq. Karozzi di mhux Ħalbalzan biss ta' tot. Bini kien hawn. Bini kien hawn pro mhux it-tieni solar. Kollox baxx. Baxx ħlif din in-naħa. Dina triq Sizner. Imsemmija għal-kappillan Duna Mabile Sizner li kien maħbub ħafna Ħalbalzan. Din it-triq tmur lura għall-1900 fit-tletinijiet. Nara żewġ binjiet naqa' prominenti, dil-binja u dik il-binja, tgħidilna x'inhu. Iva. Ara faċċata qed naraw il-Knisja tal-Bon Pastur. Bis-siġra sabiħa. Ħafna. Iva, dawna s-sorijiet tal-Bon Pastur tar-Rajiet Tajjeb kienu ġew Malta u bnew dan il-kunvent sabiħ il-kappella iddedikata lil qalb ta' Ġesu. Dawn x-xogħol pastorali tagħhom jieħdu ħsieb dak iż-żmien tfal il-tema, xebbiet li jkunu tilfu xi daqsxejn it-triq. Illum dawn ġadek spiċċaw ma qed jagħtu servizz kbir lil nisa bi problemi fil-familja. Xogħol tajjeb. Sewwa ħafna għandhom id-dar, merħba bik. U din il-kappella faċċata ta' Triq Sizner toħloqlok perspettiva sabiħa ħafna. Allura hawnhekk f'din it-triq wara l-iskola u nkunu għamilna l-homework noħorġu nilagħbu. Il-ground mela kien. Il-ground kien jinżlu subin minn hawn. Ground, battlefield, kollox. U battlefield veru, għax ma tagħmel logħbiet li kont nilagħbu l-gwerra Franċiża. Il-ġebel. Il-famuża gwerra Franċiża. Imma hawnhekk tal-Ispanjoli. Issa, hawnhekk din għall-villa bnija il-Konti Bernardo Manduca li kien minn Ħalbalzan. Dak li għandu il-kappella il-Wardija. Illum mejjed din is-sena 50 sena mejjed. Sewwa, Villa Maċedonja, illum hija ir-residenza privata tal-Ambaxxatur Spanjol għal Malta. Jaf jażilhom, ja? Jaf jażilhom. Kieku ma niddejjax. U għandha ġnien, siġar tal-frott u ornamentali. Minn barra diġà tidher. Iva. Il-ħin kontrina għalli jmiss, tlaqna, fidejk, l-hawnhekk, tlaqna.
Karma, il-Knisja kważi kull persuna il-intervistajna ġabbitna fil-Knisja tar-raħal tagħha. U intu koll. Ekku. Il-Knisja hija biex ngħidu hekk iċ-ċentru tar-raħal tradizzjonali Malti. U inti bdiet tgħidli din hija kif kienu jħobbu jibnu l-Knies il-Maltin qabel, kif fimna ftit. Fis-sens iħarsu lejn Triq. inżul ix-xemx, il-faċċata, hemm wara tluħ ix-xemx, għax hekk tiġi l-orjentazzjoni ngħidula dina, u fil-qalba, pereżempju hawnhekk ħal-Balzan bħala raħal kien qisu maqsum f'żewġ settlements. In-naħa ten fuq li għaddejna minn Maġemba madwar il-Knisja ta' Santa Marija u n-naħa t'isfel madwar il-Knisja tal-Lunzjata, l-Knisja l-Antika. Allura bnewa qisha nofs triq. Ħalla ma jkollhomx biex jannis. U konna jħobbu jibdew wkoll faċċata ta' triq kemm jista' jkun ħalli titgawda u xejn. Kemm jista' jkun għax mhux dejjem ikun possibbli, imma tagħti daqqatajn lejn ħafna rħula. Jirnexxielhom. Sakemm ma daretx triq wara mbagħad. Wara mbagħad. U xi tfisser din il-Knisja li kien titħobb tiġi spiss f'din il-Knisja partikolari? Niġi kuljum. Kuljum. Tfisser ħafna. Apparti doveri reliġjużi, apparti dawk. Imma f'din il-Knisja tammittien, uħuti, ommi, u tsijiet. Tmur ta' tiġi naqaf vista San Valentin? Mela, dak inżuruh, da żgur. Iż-żewġu għaw, missieri u ommi. Kellek ħafna Il-funerali tan-nanniet u tal-ġenituri hawnhekk, allura jkollha rabta sentimentali ħafna u żveru. Ekku, efhimni. Il-Knisja li ikkaratterizzat ħafna minn ħajtek fil-verit. Da żgur, u bqajt interessat fiha u nirriċerka fuqha sal-lum għadni għaddej. Mint dil-Knisja għal triq it-tlet knejjes. Tlaqna. Din tiġi qisha il-pjazza u xek. Mawx pjazza miftuħa kif nafu aħna. Le, issa dina kif inhi llum għax fit-tfuliti hawnhekk kien għadu kollu bini. Ukoll. Żgur. U kien hawn tlet knejjes. It-tlet knejjes issa mor nittawlulhom daqsxejn f'dik it-triq. Fejn huma? Triq it-tlet knejjes. Ġifieri u dik m'għandix taqsam magħha. Le, m'għandix. Hawn tliet oħra ħanina. Hemm tliet oħra. Da żgur, da żgur. Nimxu naqra le. Hawnhekk f'dil pjazza fuq rajna il-Gazin San Gabriel. All right. Tajjeb, u hemmhekk hawn il-Gazin Marija Annunzjata u hemmhekk il-Gazin tal-Balzan Youths Football Club. Kollox isu. Mbagħad hawn il-Gazini politiċi wkoll insomma. Imma dawna jipprovdu biex ngħidu hekk il-Gazini il-ħajja soċjali tal-lokali. Issa, triq it-tlet knejjes. X'hawn speċjali f'dik triq? Ifimni, għandek tlet knejjes mibnijin fejn xulxin. Għalkemm illum waħda minnhom hija dar privata. Mhux illum qed ngħid anke fi żmien tifel, jiġifieri tmur lura l-istorja snin twal. Il-Knisja għadha hemm, imma mbagħad tellowla xi ħitan diviżorji, il-Knisja ma messewwiex. Kienet iddedikata lil San Leonardo, San Anart. It-tnejn li baqgħu għadhom talek wale, il-Knisja l-qadima tal-Annunzjata u l-Knisja ta' Santu Rokku. Il-Balzanin meta kien hawn l-epidemija tal-pesta fl-1593 għamlu weda li jekk jaddu buċċil. Li jekk jaddu buċċil ġiet jibnu l-Knisja l Santu Rokku u għawa. U ta' Balzan li huma bniew. Ekku. Issa, fil-knejjes għadhom jinfetħu? Iva. It-tnejn li għadhom. Il-Lunzjata fil-25 ta' Marzu fil-festa liturġika tal-Lunzjata namlu qudiesa fil-ħodu ta' Santu Rokku min jitlob biex jara niftħu ilu. Imma l-bqija ġifieri. Biex nagħlqu għax il-ħinu li għalu li ssir proċessjoni speċjali minn hawnhekk. Ifhimni, il-proċessjonijiet kollha jgħaddu minn hawn tal-Lunzjata, tar-Rożarju, l-Qalb ta' Ġesu u Korpus. Imbagħad lejlet il-festa tal-Annunzjata li hawnhekk ħal-Balzan niċċelebrawha fit-tieni ħadd ta' Lulju, it-transolazzjoni tar-relikwa titlaq mill-Knisja l-qadima tal-Lunzjata. Jiġifieri il-saċerdot il-Monsinjur jew l-isqof li jkun qed imexxi tranżolazzjoni jieħu r-relikwa mill-Knisja l-qadima tal-Lunzjata u titla' proċessjoni bl-istandardi bil-fratelli għall-parroċċa. Għal dawk id-dilettanti kollha għaw fejn id-dum hawnhekk u ġbir. Fis-sens għandek raħal tipiku fiċ-ċentru tiegħu. L-iktar mistoqsija diffiċli li jsibu. Kieku m'intix minn hawn
mill-liema lokali ieħor f'Malta. Jew għawdex inti. Se nażel il-ħallija. Kif taġeb la bot. Kważi dejjem hekk jagħmlu daw il-dilettanti tal-post imorru fl-rep post possibbli. Post possibbli. Karmel, ħadd pjaċir rajtek wara daw snin kollha. Tant ieħor jiena U ninsab ċert li ħadu pjaċir ukoll li saru jafu lilek in-nies u li dwarna dawra ukoll mal-lokal. Grazzi ħafna ħafna. Grazzi lilkom tal-istedina. U l-ġimgħa d-dieħla għall-ġara tagħkom. Ekku.